kif tkejlu dan. Issa minn bat. Dejjem xi ħaġa. Guys, il-konċert hija trisa, imma ftaħru mhux bisejjed indoqqu. Ek jonqos nirreċtaw minna jena għandi ħin. Rem ħanabat l-liħor. Drew, dan għabat l-producer. Nirreċtaw. Jien m'għandix ċans nitalbem Tony. X'qal dan irreċtaw? Hey Google, ċempel Silvano. Stop is-serjetà. Hey Google, call Silvano. Hello. Xiex, nofs show inkantaw u nofsu nirraċtaw. Id-bisserja ta' biex għan koda għabam ta' show jew. Għandek raġun. Għaw, Klej, għandu kif ċempel li Andrew għalli għamlu nofs show inkantaw u nofsu nirraċtaw. Killix ġej biċċajt illum anka l-Juve. Qed jgħidu li għandna bżonn nirreċtaw. Nirreċtaw, nagħmlu l-intervisti, irridu nix insajjar għal kulħadd ukoll. Ġennewni ta' insajjar, innaddaf, inkanta, nirreċta issa. Ejjew naqdu magħna għall-konċertun tal-miliet. X'is rejt? Biljetti minn showshappening.com ejjew għall-konċertun tal-miliet. Ejdil imbaj.